fuq li modi. Una dafna tbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem safji. Merħba kull wieħed waħda minnkom f'dan il-post tant għażiż għal din l-Ewkaristija tar-Rabaħat tar-Randan imqaddes. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Alla hekk ħabb id-dinja, hekk ħabb id-dinja. Tal-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Jew nitolbu maħfra lill-Alla għalkemm drabin tlifna l-kontroll ta' ħajjitna. Dnibna kontra Alla. Ekku nitolbu maħfra minn dnubietna. Int salvazzjoni għal min jittama fejk mulej ħnina. Int it-tama ta' min imut fidejk Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitlob għall-intenzjoni tagħkom, l-intenzjoni hija ta' talb għal benefatturi ħajjinu mejtin ta' dan is-santwarju. Nitolbu u Alla inti b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek il-bniedem, għamel lil poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Eid bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Kronaki. F'dak iż-żmien, il-gbarat kollha tal-qassisin u l-poplu komplew jidimbu u jagħmlu l-qżiżijiet kollha tal-ġnus u niġsu t-tempju tal-Mulej illi huwa kien qaddess f'Ġerusalemm. U billi ġietu ħasra mill-poplu tiegħu u mill-amara tiegħu, il-Mulej Alla ta' missirijiethom kien ta' sikwit jibgħat iweddibhom bil-messaġġiera tiegħu. Iżda huma kienu jiddieħqu bil-mibgħutin tiegħu, imaqdru kliemu u jkasbru l-profeti tiegħu sa ma saħnet il-korla tal-Mulej għall-poplu tiegħu. Hekk illi ma setawx jeħilsuha aktar. Ħarqulhom it-tempju ta' Alla, ġarfu s-swar ta' Ġerusalem, taw in-nar lill-palazzi kollha tagħha u hekk erdula kull ma kellha prezzjuż. U dawk li ħelsu mill-qerda ta' Xabla, Nabukadonosor eżiljhom lejn il-Babilonja u baqgħu suġġetti għalih u għallu liedu sa ma ġew jaħkmu fuqhom il-Persjani. Hekk seħħ dak li qal Alla f'hom Ġeremija: sakemm tgawdi l-art il-mistrieħ ta' sibtijieta, ma tinħadimx l-art iż-żmien kollu tal-ħerba tagħha sa ma jgħaddu 70 sena. Fl-ewwel sena ta' Ċiru, sultan tal-Persja, biex isseħħ il-kelma tal-Mulej li kienet intqalet f'hom Ġeremija, il-Mulej anqal lil Ċiru, sultan tal-Persja,
u dan xandar proklama fis-saltna tiegħu kollha. Saħansitra bil-miktub illi kienet tajt dan jgħid Ċiru s-Sultan tal-Persja, il-mulej Alla tas-sema tani fidejja is-saltniet kollha tal-art u hu qabbadni nibnilu tempju f'Ġerusalemm li hija f'Ġuda. Kull min minnkom u mill-poplu tiegħu ħajkun il-mulej miegħu u jitla. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi wieġbu jeħilli l-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. F'xatt ix-xmajjar ta' Babilonja hemm għadna bil-qiegħda u bkejna, aħna u niftakru f'Sion, mas-siġar tal-luq tagħha dendilna iċ-ċetri tagħna. Jeħilli l-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Għax hemm dawk li jasruna, talbuna nannulhom xi għanja, dawk li hemm maksuna, stennew minna għana ta' ferħ, għannulna mill-għana ta' Sion. Jeħilli l-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Kif nistgħu nannu l-għana tal-mulej fart barranija? Tibbies li idi l-lemenija jekk qatt ninsa lilek Ġerusalemm. Jeħilli l-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Jeħilli l-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, jekk ma nżommx il-Ġerusalemm il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Jeħilli l-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostol l-Efesin. Ħuti, Alla għani fil-ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna meta aħna konna mejta minħabba fid-nubietna, tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu, bi grazzja intom salvi. Qajjimna miegħu u qiegħdna fi smawiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin l-għana bla qies tal-grazzji tiegħu bit-tjieba li wera magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux bis-saħħa tagħkom imma b'don ta' Alla, mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Flimkien, Gloria u tifħir lek. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: kif Mosè rafa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq minna, imma biex bih hija s-salva.
Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat. Għax ma jemminx fl-isem tal-Ibn il-Waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan. Id-dawl ġi fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew aktar id-dlam mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Kull min jagħmel il-ħażen jobod id-dawl. Ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kieku kellhom jinħarqu, jieħdu n-nar, jinqerdu il-kotba mqazza. Immaġinaw għandna l-Bibbja, l-Iskrittura u din tinqeret. U jkollna niftakru biss sentenza milli hemm fil-Vanġelu tal-lum kien ikun biżżejjed. Li min is-sentenza tal-lum? Alla, hekk ħabb id-dinja. Alla, hekk ħabb il-kull wieħed waħda minna. Li bat lill-Ibnu il-Waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Jiġifieri jekk ma jkunx hemm iktar il-Bibja f'idejna, il-kelma t'Alla, dawk il-Vanġeli, l-ittri ta' San Pawl, l-Antik Testament kollu, 72 ktieb f'kollox il-Bibja kollha. U niftakru dis-sentenza, nkunu ftakarna nejn insibu ċavetta biex f'qalbna jkun hemm il-paċi fuq din l-art u l-ħelsien għal dejjem. Ħammurru bil-mod. Qegħdin fir-raba' ħadd ta' Randan. Lejt il-kbir issa huwa iktar qrib. U allura l-għażla li rridu nagħmlu hija bejn id-dlam u d-dawl. Aħna nagħmlu ħafna deċiżjonijiet. Alla jħallina fil-libertà. Il-kull wieħed jagħtih sens komun, intelligenza, rieda, irrid, mhux biss nixtieq I wish, but I will. Ir-rid ħallina fil-libertà biex nagħmlu l-għażliet tagħna. Għażliet bejn il-mewt u l-ħajja, dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin, bejn id-dawl u d-dlam. U kien hemm raġel intelligenti ħafna, kien parti mis-Senat, mill-Kunsill, u dan maran Ġesu bil-lejl. Interessanti. San Ġwan ipoġġi dil-ġrajja ngħidula ta' Nikodemu, dal-bniedem li jimbagħad flimkien ma' Ġuseppi d'Arimatea ftakru ftejt imur ġib il-liżar u l-permess biex iniżżel il-ġisem ta' Kristu minn fuq is-salib u jeħduh fil-qabar għax l-għada kienet il-festa il-kbira tal-Lut, il-Pesaħ. Interessanti illi Nikodemu jmur bil-lejl. Hemm min jgħid biex ikun jista' japprofondixxi ta' bniedem intelligenti li kien din il-laqa bejn Ġesu u bejnu u jsaqsih. Kemm hu importanti li l-intelligenza tagħna, il-mistoqsijiet tagħna, dak kollu li saqsu wliedna u bir-raġun issaqsi għax fil-fidi trid tiskopri fil-mixja tagħna nisranija hemm mixja li rridu nagħmluha, dan Nikodemu jmur u Ġesu ikellmu b'mod mill-iktar ċar. X'in jgħidlu ġbejn, int hemm bżonn titwielet mill-ġdid. U kif nista' jkun nerġa' nidħol f'ġuf ommi? Titwielet mill-ġdid. Ma tibqax fid-dlam. Nikodemu, inti x'in tisma' r-riħ taf mnejn jonfoħ. Hekk l-Ispirtu t'Alla qed jimbotta lilek, qed jimbotta lilna. U lil dal-bniedem intelligenti jgħidlu dis-sentenza. Alla hekk ħabb id-dinja.
Alla hekk ħabna lilna, ma jafx mod ieħor Alla tagħna. X'jaf Alla tagħna? Jaħfer, iħobb, joħloq, jatina skop fil-ħajja tagħna, ma jafx jobot. Jien ma nemminx falla li għandu l-vendetta, jien ma nemminx falla li ma jaffirx, jien ma nemminx falla li ma jħobbx. Għallek ħabb id-dinja, għax ħabba batilna l-ibnu l-waħdini, prezzjuż, bat lil Ġesu. Biex li tani l-possibilità li nemmen li kolli fiduċja fih, jien ma nintilifx. Tgħid li mmur il-ġenna ma mmurx l-infern, min se jintilef hemmhekk għax mitlufaw impressjonanti. Min m'għandux paċi jaw, laqqas qed iduq il-ġenna temm, u min huwa disprat hawnhekk qed iduq l-infern ta' għada. Ħamorru bil-mod, jgħidlu għad jitla' u jiġbed il-kulħadd leħ. Ftakar ftit kif Mosè, meta l-poplu gidmu is-sriep u dawn is-sriep kienu bil-velenu u n-nies bdew imutu u kellu l-ordni li jtella serb u jagħmel serb tal-bronz biex kull min iħares lejh l-eye contact ifieq u qallu hekk bin il-bniedem għad jiġbed il-kulħadd leħ. Għax aħna migdumin mis-serb. Għax aħna doqna l-velenu tal-ħajja. X'inhu l-velenu tal-ħajja? X'inhu id-dnub jekk mhux dak li qalilna llum il-ktieb li minnu qrajna l-ktieb tal-Kronaki, dak li qed jirrakkonta Kronaka. U kif jibda dal-ktieb x'jgħid? Hekk fis-36 kapitlu tiegħu x'jgħid? In-nies ibda mill-irjus dimbu, il-qassisin u l-poplu għamlu qżiżijiet qudiem kollha kemm huma l-ġnus. X'kienu dawn l-qżiżijiet? Niġsu t-tempju, dak it-tempju li l-mulej kien qaddes għalih f'Ġerusalemm. U qudiem dawn l-qżiżijiet għax migduma u qed induqu l-velenu, Alla tiġi ħasra mill-poplu tiegħu u jrid ingħadda fl-amara tiegħu. U mhux dan ir-randan. Jekk jien naf kemm Alla ħabni, għax m'għadniex nafu nħobbu. Għaliex? Għax qed nitbiedu, il-bieraħ kont l-Isla naqsama magħkom. Hekk qudiesa, tant familji, tant nies u qegħdin nitolbu. Fl-aħħar tal-qudiesa n-nies jiġu hekk ikellmuk, imma il-biċċa l-kbira minnhom kollha bafsa ta' qalb, fader, u liedna ma jridux jafu. X'ma jridux jafu? Bl-imħabba. U liedna rabbejnihom sew, tellajnihom sew, edukajnihom, ifformajnihom, għambidnihom, tajnihom l-eżempju kif stajna, ma jridux jafu balla. Min jaf kemm nistgħu ngħiduha, mhux biss nismagħha u ngħixha jien, imma hemm ix-xewqa tal-qalb ta' Kristu warawha miftuħa biex tiġbed il-kulħadd. Għalhekk ħabb id-dinja. Ejjew ma naqtgħux qalbna għax kif kalamita tiġbed il-ħadida, hekk dak il-kustat qed jiġbed lilu u lilek biex b'dak id-demm aħna mnatfin. X'qed jgħid Alla ħabb id-dinja, hekk ħabb id-dinja. Għaliex? Biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Kuraġġ ħbib tiegħi qegħdin fis-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Il-Madonna li l-ewwel li daqet minn dik il-kalamita li tiġbed l-umanità ħdejn is-salib ta' bina. Qed turina kif baqgħet wieqfa. Il-velenu, l-qżiżijiet, is-serb, il-gidma tiegħu, dak kollu li qed imarradna m'hemmx għalfejn nagħmel listi. Tafu kemm sirna egoisti, tafu kemm sirna nċabxbu dnub, tafu kif għamilna dritt kostituzzjonali u fundamentali li toqtol fejn hemm il-fraġilità. Impressjonanti, fejn baqa la tasal id-dinja fil-kattiverja ta' tiċpejs ta' dem tal-innoċenti da' dawk it-tfal bħalissa. Kif tista'? Ma tarax din lajta ta' Alla, wet u qżiżijiet
wetqu ħniżrijiet, wetqu dak kollu li huwa mill-iktar diffiċli biex ċappasna l-qalb tagħna, ċappasna l-qalb tagħna u ċappasna t-tempju għalhekk isem is-saċerdoti, all included, nobody excluded, għax aħna l-koll inklużi fl-imħabba tal-Alla. Iva ħbib tiegħi, m'hemmx għalfejn tkun taf il-Bibja kollha. Importanti tkun taf din li Ġesu jħobbok. Ġesu jħobbok. Anki jekk ħadd ma jibqa' jmur knisja. Jien nibqa' nemmen f'Ġesu. Taf għaliex? Għax konvint li Ġesu iħobbni kif jien u issa. Ejja ngħidu li nqerdet il-Bibja. Ejja ngħidu għax baqgħan iktar prietki. Ejja ngħidu illi tlifna dawk il-kotba prezzjużi, il-kotba mqazza l-Iskrittura u bqajna niftakru din. Alla jekk ħabb id-dinja. Ħabb lilek. Biex kull min jemmen fih iħoss li batlu lill-ibnu. Bat l-imħabba, bat il-ħniena, bat il-maħfra, inkarnata. Setgħu jarawh, setgħu missuh bidejhom, setgħu jiċħduh, setgħu jisalbuh biex kif Mosè refa sert fuq id-deżert u kull min ħares lejhi fih dar-randan lejn lejt tal-ħajja, lejn il-ħelsien, nkun nista' nħares lejn il-ħnina divina. U x'jiġrilna? Qalb il-velenu, qalb is-srieb, qalb il-kattiverji li hawn, qalb il-qżiżijiet li hawn madwarna. Jirnexxiel infieq. U kif tfejjaq in Ġesu ma jfejjaq ħadd. Amen. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben. Li jum mweġġa flimkien mal-Missier mal-liben u tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawwa mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Nirringrazzjawk, irroddulek ħajr mulej Ġesu għal din il-kelma tiegħek li qed tagħtina da żmien prezzjuż tar-randan. Ħallina issa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu irresqulek it-talb tagħna. Iqaf mulej mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-predikaturi, partikolarment il-predikaturi tal-eżerċizzi tar-randan, id-djakni, is-seminaristi, il-katekisti biex inxandru bla waqfien kemm Alla iħobb lill-bniedem, nitolbu. Huwa żmien ta' qrar, żmien ta' rikonċiljazzjoni, żmien ta' paċi, żmien ta' maħfra. Għati lill-konfessuri, l-dawk li jersqu għal-qrar, għati l-grazzja l-midneb jerġa' jitħabbeb ma' Alla fil-ħnina, għani bil-bosta għal dawk li jitbedu minnu, nitolbu. Ġranet ta' gwerra, ġranet ta' nuqqas ta' paċi. Nitolbu għal gwerer żaru kbar fil-familji tagħna, il-ġlied. Nitolbu għal dawk li bil-sinhom ifiru l-ħaddieħor. Nitolbu għal dawk li qed jibgħatu ittri anonimi jew jużaw is-social media biex imardu l-ħaddieħor, biex ixerdu dak li mhux veru.
Nitolbu lill-mulej bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu biex tkompli tfejjaq lil dawk li qegħdin ibatu, nitolbu. Għal-morda fid-djar u fl-isptar, il-morda tagħna. Imma l-aktar dawk il-morda li llum ċemplulna, għalulna biex nitolbu għalihom. Tolbu għal dik l-om li qed tistenna riżultat fuq saħħitha, għal dik l-om li tixtieq tarbija, għal dik il-familja li qed jirringrazzjaw għat-tarbija li bagħtilhom. Nitolbu għaż-żgħażagħ eżies tagħna, il-familji tagħna, u nitolbu għal dawk li tbedu m'għadhomx jiġu knisja għax għalik tal-aħħar jiġu l-ewwel mulej, nitolbu. Tolbu għal eżies tagħna mejtin biex int mulej hekk l-aktar dawk devoti tal-Madonna tagħtihom il-premju tal-ġenna, nitolbu. Ismana, sa nistieden li kull wieħed waħda minnkom jew nħadmu qalbna ħafna, nidħlu f'din il-komunikazzjoni, hekk l-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Imla li l-ħajti mulejja tiegħek jien, kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Bil-ferħ ta' qalbna mulej, nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk il-grazzja, inqimuh f'idi sħiħa u nofruwilek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, żuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna mulej missier Qaddis li dejjem kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-misteru tat-twelid tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lill-bnedmin. L-aktar il-dawk li kienu mexjin fid-dlam. Lilna li nitwieldu fil-jasar qadim tad-dinja kisbilna l-grazzja biex inkunu wlied adottivi ta' Alla, għax aħna rċevejna ħasil ta' twelid ġdid bl-ilma tal-Magħmudija. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħ ibati, ħajl ħobs, raddi l-ħajl, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi. Reġa rad il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int, o salvatur tad-dinja, għax bis-salib bil-qawmin tiegħek inti fdejna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku l-Isqoftana Anton il-Ministri tiegħek kollha. U issa nitolbuk tiftakar f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġin Imqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġie kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvatek, ikun li tridit kif is-sema hekk fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba li jagħtihak paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim, għatija laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Waqt li d-dinja dvenven il-gwerer, ħanatu sinjal ta' paċi. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina ħaruf danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf, mulej.
Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nitolbu u Alla inti jiddawwa l-kull bniedem li jiġi fid-dinja, dawwa l-qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak kollu li jista' joġob lilek bi Kristus Sidna. Waqt li nagħtukom il-kumplament tal-lejla t-tajba, hekk fl-aħħar tal-qudiesa għal min jixtieq mhux bil-fors, se ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna minn dal-post għażiż. Tkun ħaġa sabiħa li wara l-qudiesa nagħmlu dan it-talb u nidħlu wkoll nitolbu lill-Madonna partikolarment minn minkom qed iġorba galja partikolari, għandu storja partikolari. U għalhekk nixtieq nitlob għal dawk in-nies mhumiex ftit li qalulna biex niftakru fihom, jew biex jgħidu grazzi lil Alla jew għax għandhom bżonn jaqilgħu xi grazzja. Nhar il-Ħadd 17 ta' Marzu l-Via Sagra fuq l-Olja ta' Ammar immexxija mill-Isqof tagħna l-Eċċellenza tiegħu Anton Tewma ninġabru miegħu ħalli nitilgħu l-Olja ta' Ammar minħabba r-rieħ il-Via Sagra li ssir kull nhar ta' Ħadd, jiġifieri dik ta' għada ġiet posposta, ġiet imħassra. Loti tad-demm min jixtieq jagħti d-demm għada l-Ħadd bejn it-8 u s-sija fil-Berġa tax-Xewkija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nitfgħu ħalsitna fuq il-Madonna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna grazzja noħorġu minna mingħajr tiegħek. Morru fil-paċi ta' Kristu.